Rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika juri li minn 17 rakkomandazzjoni għal ħabs fi 3 snin twettqu biss tlieta, konferma oħra li Gvern Laburista ma jridx jirriforma bis-serjetà l-faċilità korrettiva ta' Kordin, dan hekk kif l-Awditur Ġenerali konferma li għad hemm ħafna xi jsir sabiex verament isiru r-riformi meħtieġa. Ir-rapport tal-NAO sab ukoll li ftit li xejn sar progress dwar ir-rakkomandazzjoni għall-estensjoni tal-ħabs, dan apparti li elenka wkoll li hemm nuqqas kbir ta' riżorsi umani fl-istess faċilità. Apparti minn hekk ma ġewx implementati r-rakkomandazzjonijiet dwar il-performance assessments tal-uffiċjali u l-ħarsien tax-xogħol u l-kundizzjonijiet tagħhom filwaqt li ma sar l-ebda taħriġ rakkomandat lil ħaddiema. Ir-rapport juri wkoll kif ma natawx biżejjed opportunitajiet edukattivi u placements tax-xogħol għall priġunieri. Fl-aħħar nett fir-rapport tal-NAO ħareġ li l-faċilità korrettiva ta' Kordin mhux qed tagħmel ir-riformi li titlob minnha s-soċjetà fuq dawk li jidħlu l-ħabs u dan minħabba li ma ġie implementat kważi xejn mir-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali. Min-naħa tiegħu l-Awditur Ġenerali fil-konklużjoni tiegħu stqarr li hemm bżonn ħeġġa u sforz min-naħa tal-Gvern u ta' tmexxija tal-ħabs ta' Kordin. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu sostna li dan hu ċertifikat ieħor ċar ta' falliment tal-Ministru Byron Camilleri li issa għandu iswed fuq l-abjad għal darb'oħra, rapport li juri kif din ir-riforma mhijiex priorità.